pazjent li jkun se jagħmel operazzjoni kien jidħol l-isptar jum qabel għat-testijiet. Ħaġa li toħloq ansjetà anke f'każijiet fejn il-pazjent kien ikollu jintbagħat lura d-dar f'każ li ma jkunx fl-aħjar stat. Dan kienet iwassal biex dawn il-pazjenti kienu qed jokkupaw bejn 150 u 200 sodda. Kien għalhekk li ġew inawgurati 14 klinika fil-ward ta' qabel pazjent jidħol għall-operazzjoni, il-Pre-Operative Admission Ward. Il-Ministru għas-Saħħa Chris Fearn irrimarka l-bżonn ta' dawn il-kliniċi fl-isfond li s-sena li għaddiet kien hemm 60,000 operazzjoni li saru f'teatri ta' sptarijiet tal-Gvern. 85% saru fl-isptar Mater Dei. Tloqna din il-klinika biex pazjent ikun jista' jiġi hawnhekk, isirlu t-testijiet kollha, jsiru l-eżami kollha, ġranet qabel ma ssir l-operazzjoni u ma jkollux għalfejn jidħol l-isptar minn ġurnata qabel u ma jkunx għalfejn ħasslu operazzjonijiet għax lejliet l-operazzjoni nsibu li hemm problema. Imma aktar minn hekk qegħdin nindunaw jekk ikun hemm xi problema anke żgħira illi nistgħu nirranġawha biex meta l-pazjent jasal għall-operazzjoni jkun fl-aħjar kondizzjoni possibbli u bekk joħorġu l-aħjar riżultati għall pazjenti tagħna. Ta' kuljum dawn il-kliniċi jaraw ma' 60 pazjenti li jkunu se jagħmlu operazzjoni. Il-konsulent Daniel Farrugia qal li dan se jgħin mhux biss jipprepara psikoloġikament il-pazjenti imma wkoll l-impjegati li jkunu jistgħu jagħtu attenzjoni aħjar lill-pazjenti. Allura fatt li int għandek pazjent li huwa preparat iktar inqas hemm ċans ta' komplikazzjonijiet. Differenza kemm li lanċejna l-POAC ġdida, irnexxilna niċċentralizzaw iktar il-proċess. Il-proċess li huwa iktar taħt għajnejna, daħħalna ċerti linji gwida li stajna ndaħluhom iktar, ukoll ikkomputerizzajna s-sistema, kull dokument kliniku li joħroġ mill-POAC huwa kompjuterizzat, allura mifrux mal-isptar kollu minn għandu bżonn jaraw hemm ċerta kontinwità biex il-pazjenti kollu iktar serħan il-moħħ. Il-Ministru Chris Fearn qal li għalkemm forsi jidher pass sempliċi dan jikkomplementa l-ħidma tal-Gvern biex tkun indirizzata l-isfida tal-waiting lists u li jintużaw aħjar ir-riżorsi tal-isptar. Daw eliminajnihom mhux pazjent jiġi l-klinika jagħmlu t-testijiet kollha jmur id-dar mbagħad jerġa' jiġi ġurnata oħra l-operazzjoni allura qed nużaw is-sodda aħjar imma wkoll jekk nsibu xi ħaġa li nistgħu ntejbu fil-pazjent fis-saħħa tal-pazjent din nagħmluha u ma jkollniex għalfejn ħassu l-operazzjonijiet u bekk qed nużaw is-swali tal-operazzjonijiet b'mod iżgħet effiċjenti.